Żewġ tirġiel weġġaw serjament f'aċċidenti separati li seħħew f'siti ta' kostruzzjoni kmieni dalgħodu, b'wieħed minnhom saħansitra jinsab fil-periklu tal-mewt waqt li tifel weġġa' gravi wara li intlaqat minn vettura. Eġizzjan ta' 41 sena residenti raħal ġdid waqa' madwar tliet solari għal ħabta ta' 8:15 fi triq il-Kanon Kubonniċi f'Santa Venera fejn kienet jaħdem. Fuq il-post marru l-Protezzjoni Ċivili, l-Pulizija u tim mediku li jassistew waqt il-vittma ttieħed l-Isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat fil-periklu tal-mewt. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat Filip Gallia Farrugia waqt li għaddejjin investigazzjonijiet mill-OHSA u l-BCA. F'aċċidenti ieħor jirriżulta li għall-ħabta tal-4 ta' filgħodu r-raġel ta' 43 sena minn Ħalarawr waqa' wara li daħal f'sit li għadu taħt kostruzzjoni fi triq il-kbira l-Mellieħa huwa sofra ġrieħi gravi. Sa dan it-tant tifel ta' 5 snin weġġa' wara li intlaqat minn vettura f'aċċident ta' traffiku l-ħabta tas-7:9 ta' dalgħodu fit-triq l-Imdina f'Ħal Qormi. Jirriżulta li t-tifel intlaqat minn karozza misjuqa minn raġel ta' 42 sena residenti f'Ħal Qormi stess. Fuq il-post issejħu minnu fih il-Pulizija u l-Ambulanza li taw l-ewwel għajnuna lit-tifel qabel ittieħed l-isptar għal aktar kura. Iżjed tard il-kundizzjoni tiegħu ġiet iċċertifikata bħala gravi iżda mhux fil-periklu tal-mewt.